Destiny! Esperjenza li żgur mhux se ninsiha qatt. Ħdimt ħafna għalija u bekk wasalt biex irbaħt. Għadha friska fil-memorja ta' ħafna l-espressjoni ta' Destiny meta ftit tal-imilu ġiet inkurunata r-rebbieħa ta' X Factor u meta kienet mistiedna fil-programm Net Live, il-kantanta ta' 17-il sena fissret il-ferħ li ħasset fil-mument li semet isimha jkun imħabbar bħala r-rebbieħa. Naħseb għajjat ftit. Ħadd pjaċir ħafna, ħadd pjaċir u l-ewwel ma milt ħares lej il-mami u d-dedi għaliex kienu quddiem u rajthom jaqbżu jifirħu. Hi qalet li r-rebħa tagħha kien irrigala l-ġenituri tagħha li tant ħadmu magħha wkoll. Destiny kienet rebħet il-Junior Eurovision tal-2015 fil-Bulgarija bil-kanzunetta Not My Soul u qalet li din l-esperjenza enita tikber anke fl-abiltajiet tagħha mal-udjenzi u mal-kameras, kif enita wkoll b'mod differenti l-esperjenza li kellha fi Britain's Got Talent. Madankollu hi qalet li l-Eurovision u l-Junior Eurovision huma żewġ kompetizzjonijiet differenti għal kollox u li qed tħoss ħafna iktar responsabilta. Destiny enfasizzat l-importanza li l-kanzunetta li nikkompetu biha f'Rotterdam tkun waħda adattata għalija. X'qed nistenna jiena huwa li kif diġà qedtlek insibu song tajba ħafna għaliex qed nafas ħafna fuq dik il-ħaġa. Ovvjament min-naħa tiegħi ħanagħmel minn kollox biex nagħti prestazzjoni tajba ħafna, ċerta li ħanagħmel minn kollox biex nagħmilkom gburin. Il-Eurovision Song Contest f'Rotterdam se jinqasam fi 3 serati, żewġ semifinali fit-12 u fl-14 ta' Mejju u l-finali fis-16 ta' Mejju. Destiny se tkun qed tikkompeti fl-ewwel semifinali fit-12 ta' Mejju sabiex tikseb post fil-finali tas-6 ta' wara.